Quddiem il-mara illi tkaxkret quddiemu biex permezz tagħha jiġi mġarrab, Ġesu jinżel kokka fil-bitħa tat-tempju u jikteb fit-trab. Min jaf x'kiteb? Tgħid kiteb id-dnubiet tax-xjuħ tal-poplu, jew forsi anki dnubietna. Inselmilkom u nistedinkom għal 228 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Vanġelu tal-ħames ħadd tar-Randan jippreżentanna d-dram ta' dik il-povra mara li nqabdet fil-fatt tal-adulterju. Kulħadd ipprova jinqeda biha, ir-raġel li mar magħha, imma fuq kollox il-kittieba u l-Fariżej illi jumiljawha pubblikament jikaxkruha quddiem Ġesu u biex iġarbuh jistaqsuh għandix tinħaġar jew le skont il-liġi ta' Mosè. Kienet nażba biex jixlu lil Ġesu b'dak li kellu jgħid. Jekk jgħid iva, kien jispiċċa f'antagonizmu mar-Rumani li kienu żammew id-dritt tal-pina kapitali lil-Lut f'Ġerusalemm. Jekk jgħid le kienu jgħidu mela dan ma josservax il-liġi ta' Mosè. Ġesu jwieġeb b'mod tassew differenti, b'mod tassew ġdid. Jiskot, jikteb u aktar ma nsistew miegħu fl-aħħar tkellem u qal min hu bla dnub jixħetu l-ewwel ġabla. U nafu mill-Vanġelu li kulħadd telaq inkiss ibda mix-xjuħ tal-poplu. Għax min huwa bla dnub u min għandu is-seta jiġġudika lil ħaddieħor u d-dnub tiegħu. Id-dram jintemm b'dialogu sabiħ immens ta' Ġesu ma' din il-mara. Ġesu juri fiduċja sħiħa f'din il-mara, juri fiduċja sħiħa fl-umanità tal-bnedmin. Ħadd ma kundannak, lanqas jien ma nikkundannak, mur u tidnibx iżjed. Ġesu ma jikkundannax u jagħti fiduċja sħiħa ċans ġdid lil din il-mara fil-ħajja tagħha. U għal-mod kif iġib ruħu il-mulej magħna. Imut għalina biex ikun jista' jieħu fuq id-dnub tagħna, ma jikkundannanniex imma anzi fiduċja sħiħa fil-kapaċità li għandna li nimxu warajh, li ma nidimbux aktar, jagħtina il-lok illi ngħixu il-ħajja ġdida fih. Bil-ħniena tiegħu joħloqna mill-ġdid. U din hija l-kitba li jikteb f'qalbna u tibqa' għall-eternità. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.